إن ليبيا ستمارس حق الدفاع عن النفس. Dwar l-attakki mill-forzi Ingliżi, Franċiżi u Amerikani, Gaddafi qal m'għandhom ebda dritt jidħlu nafartna filwaqt li sejjaħ l-użu tal-forza wara riżoluzzjoni tal-Ġnus Magħquda bħala attakk terroristiku fuq il-pajjiż. Se narmaw lill-Libjani kollha u kbar kemm tistgħu tkunu kbar mhux ser telbuna, żied il-Kulnel Gaddafi. Aħna ser nirbħu. Il-mexxej Libjan qal li pajjiżu ser jibqa' jarma lin-nies hekk kif fetaħ il-ħażniet tal-armi għal kulħadd. Il-messaġġ ta' Gaddafi sar fuq l-Istazzjon Nazzjonali u bħala stampa ntweret l-istatwa fi Tripli ta' Eid kbira li qed tkisser ajruplan barrani. Eben Gaddafi, Saif al-Islam, qal lil ABC News li l-familja tiegħu għadha fi Tripli u li l-attakki militari mill-ajru kienu sorpriża għalih għaliex il-Gvern Libjan kien għadu kemm waqqaf l-offensiva tiegħu. So it was a big surprise that finally President Obama, we thought he's a good man and a friend of the Arab world, is bombing Libya. Sa dan it-tant, is-Segretarju Ġenerali tal-Lega Arbija, Amir Moussa, qed jitlob laqgħa urġenti tal-Lega Arbija għaliex skont hu l-operazzjoni militari tal-Alleati fil-Libja hija differenti minn dak miftiem, jiġifieri n-nies ċivili jiġu protetti mill-forzi ta' Gaddafi. Fi żvilupp ieħor, it-Taliban qal li l-attakki militari kontra l-Libja huma parti minn pjan tal-punent biex jieħdu l-Libja f'idejhom. L-attakki militari fuq il-forzi ta' Gaddafi komplew kmien il-ħadd filgħodu b'missili mill-vapuri sparati lejn faċilitajiet militari fi Tripli u f'Miżurata. Illum ajruplani Amerikani tefgħu mal-40 missila fuq punti strateġiċi oħra. Intant qiegħed jingħad il qabel l-intervent tal-Alleati fil-Libja, il-forzi tar-reġim kienu qatlu qatt ta' persuni f'Bengazi, fosthom ġurnalist żagħżugħ Mohammed Al-Nabus li fl-aħħar ġimgħat kien feta stazzjon televiżiv fuq l-internet biex juri x'inhu għaddej fil-Libja. Which was to show the world what was happening to his country. Tragically, he died only a few hours before the world responded with force.